L-erba fil odu s-servizz ta' trasport publiku nata xejra ġdida e kif il-publiku seta jibbenefika mit tariffi onħo permezz ta' tal-linja card. al kard li taħdem fuq sistema ta' top-up simili għal dik li nsibu f'bosta pajizi Ewropej applikaw il-fuq minn 140.000 fruħ u għal it il-tranzizjoni ma' kienieċ wahda faċli. Minn l-isforzi biex il-kart jitqasmu mal-arkem jistajkun uħut kienu għadhom minn dan wassal għal reazzjonijiet vari fil-wat luħut kellum għattaw hintwil jistennu fil-kju. Għallum zanzanni għabu bil Kif mordu bħal? Tajjeb. Tajjeb għafna għu. Tifrank għaf titħesil bħal għu. Għalija tajjeb imma għal-turista miex t naqt dal-kju kollu biex taqta tiket għal ġema Inna l-applikajna għal-indekad minn meju.

Oħrajn kienu pronti jirrikonoxxu d-differenza evidenti mis-sistema preċedenti. Taġġel Ma ma tixqgħod tisenijiet il-bqija u jaqdal il-biljet. Sa kemm tindara wkoll minn nisu. Differenza xi inqas dumu Il-biljet kważi dejjem kont ninsaw narmiħ. Dejjem qed tifhem. U hemm ġisibta tajba x nagħmilha fil-pocket, nagħmilha fil dan u daqshekk. Aħjar din. Għax taqtaw darba u daqshekk fil ta' din ir-riforma reforma kienem il-xufira li minar dubju ġu għaffetwati b'din il-bidla mis-sistema tradizzjonali tal-biljetti. f ma dan l-istazzjoni spremu ottimizmu għal din il-bidla li fi se zzid l-efficienza. Arrej, da, mwix problemi. Taj, għalija, jereċ li flus. Kan problemi. Għatna fitaw xaba flusu. Tissa kam nidrawo, minnum la għal ġurnata, ovvi, għalija, għalkonna domandi u għek. Jivi ħagġa normali, stennajni għadil ħaġa. Intant vist għarrija l-Molta Public Transport għalet li tinsab sodisfatta blandament tal ewwel jum f'din il-bidla. Il-kumpanija zjedet li kif jiġri fi kwalunkwe tranzizjoni maġġuri in xiftit problemi tekniċi izda tenniet l-impen li dawn jiġu rizolti fl sarżmin possibli. Molta Public Transport assigurat li l-daw kolla li għadu maċċifawx tal-linja kard li se jkunu fil jiem li ġajin fil waqt li se jihdu għal biljetti miċtrija في الفرات تامب